Għawnek bajna dejjen niddiskutu, naħseb hekk qed tagħmlu intom ukoll id-dar. Mela fuq dil-biċċa xogħol tal-maħfra xem ħafna tom erba' avukati tajjeb. L-ewwel ħansaqsikom domanda. Qed jingħad għajdut di ġifieri ma naf xi porters ukoll. Qed jingħad li jista' jkun li anke dan il-negozjant jieħu il-maħfra. Tarawha possibbli din intom jista' jkun tista' tiġri mhux ma nkunux avukati, nkunu nies li nifhmu. L-ewwel nett irridu ngħidu li f'dan il-pajjiż proklami jew inkella maħfra fis-sens illi kun hemm xi ħadd li kiser il-liġi, imbagħad toħroġ proklama, dak ikun ifisser illi din il-persuna tagħti xi ħaġa lill-istat biex tgħin fl-investigazzjonijiet għaliex tibda mill-punt tatlu illi jekk ma tkunx din il-persuna allura l-każ ma jissolvix u per konsegwenza imbagħad din il-persuna tieħu l-maħfra. In prinċipju, dan huwa prinċipju li jeżisti, maħfriet ingħataw diversi f'dan il-pajjiż anki mhux f'kamp ta' omiċidju, pereżempju tiġi f'moħħi jiena maħfra li kienet ingħatat qabel l-elezzjoni tal-1987 f'April, żmien ilu, fejn ingħatat maħfra dakinhar lil dawk li kienu għamlu crime li kellha x'taqsam mal-kambju dak iż-żmien. Maħfra. Imma rispondini hawnhekk. Ir-risposta tiegħi hija din. Ir-risposta tiegħi hija din. Ingħataw ukoll maħfriet li għandhom x'jaqsmu ma' omiċidi. Però ir-riżultati li kellna għalmenu sal-lum qatt ma rnexxew. U allura dan ipoġġi oneru ħafna akbar fuq il-Prim Ministru attwali, tajjeb, il-Prim Ministru attwali illi qed naraw lilu jitkellem, Dr. Giglio għandu riservi tiegħu għaliex il-Prim Ministru qiegħed jidher hekk Dr. Giglio. Għandu riservi tiegħi spjegajt x'inhuma. Għan li tkellem qabel ma ġew konkluż l-investigazzjoni, għandha ma ħaġex. Però kien hemm Prim Ministru Issa meta trid Pep nirrispondi d-domanda li għamilt il-Robert għax ma rridx irrispondi. Kien hemm Prim Ministri oħrajn. Kien hemm Prim Ministri oħrajn li deru. F'każijiet oħrajn jien niftakar il-Dr. Fenek Adami kont ferm iżgħar illi kienu wkoll illi mar quddiem l-istampa u ikkomunika l-akkadut. Incidentalment, sfortunatament, ċertament li Dr. Fenek Adami ma kellux intenzjonijiet ħażin, dak li jagħmel kien iddikjarat antikostituzzjonali eventwalment. Dak li qed jagħmel il-Prim Ministru llum però, almenu l-assessment tiegħi, almenu l-assessment tiegħi, almenu l-assessment tiegħi, almenu l-assessment tiegħi. Kont l-avukat fi żewġ każi. Almenu l-assessment tiegħi, almenu l-assessment tiegħi, kull awtorità ġudizzjarja jew meta inti għandek xi ħadd li huwa qoli fil-ġerarkija bħal huwa l-Prim Ministru, irid iżomm dik li hija preżunzjoni tal-innoċenza. Irid iżomm illi ma jistax jagħmel l-ebda. Għad-domanda li saqsejt, għad-domanda li saqsejt. Le, fuq li jitkellem il-Prim Ministru. Iva, Jurgen Fenek jista' jekk irid jitlob maħfra, Iva. Għaliex jista' jitlob għal maħfra Jurgen Fenek u għaliex ikollu bżonn maħfra Jurgen Fenek. Għax il-fatt li rajna matul dawn is-snin jidhru ħan nirrispondi kien per ma ġdonu ma jridx jirrispondi. U nifhem ukoll għalfejn ma jridx jirrispondi. Nifhem ukoll għalfejn ma jridx jirrispondi. Mela Jurgen Fenek jista' jitlob maħfra. Nitkellem waħda jista' jitlob għal maħfra. Fil-ħabba l-fatt. Le, Robert, jien nixtieq. Robert, jimporta, jien nixtieq bħalissa. Infehmu lin-nies x'inhi maħfra. Inti bdejt fuq il-maħfra, u baqbad fuq il-Prim Ministru għax jitkellem, u ma jitkellimx. Nżommu fuq il-maħfra. Jekk l-omicidio konsegwenza tal-fatt, ħan nispjegaw. Għax domanda kienet. Ħan nirrispondi domanda li saqsejtu. Jekk l-omicidio kien konsegwenza tal-fatt illi kien qiegħed jinkixef illi kien qed iħallas il-commissions il-ħaddieħor, allura Iva jista' jitlob għal maħfra u l-maħfra li jitlob għaliha jkun li jiżvela l-informazzjoni dwar għalfejn fetaħ is-17 Black u l-commissions u l-flus li kienu jitlu minn hemmhekk jekk kienux sejrin għand ħaddieħor. Mela Iva jista' jitlob maħfra u dak hi l-informazzjoni li jkun jista' jagħti dawn huma l-fatti li aħna nafu u għalhekk ukoll. Propju għaliex hemm daqshekk nies viċin tal-Prim Ministru, għalfejn għandek il-problema li ddiskutejna qabel. Il-problema li diskutajna qabel huwa li ma jistax ikun ikollok Prim Ministru fuq nies daqshekk viċin tiegħu illi qiegħed jieħu il-center stage u ma jħallix l-istituzzjoni propja tiġġudika. Fuq il-maħfra. U ġibta li Le, kompli. Għandkom anke opinjoni differenti. Robert. Il-Prim Ministru kellu għażla. Il-Prim Ministru jaf illi fil-passat il-maħfrit li jingħataw kwa omiċidji fallew. U allura being him, he can't afford tajjeb
illi din tmur l-żmerġ biex nuża l-lingwa tan-nies. U allura irid joqgħod attent illi dan ma jagħmel l-ebda declaration of guilt. Irid jagħmel kollox u jitkellem b'tonalità ta' riserva. Dan irid jara illi f'kull ma jgħid ikun hemm il-prinċipju tal-preżunzjoni tal-innoċenza. Dan irid jaċċerta ruħu illi m'hemm l-ebda reasoning even to suggest any guilt. U allura f'ċirkostanzi daqshekk delikati, jiena naħseb mhux hija ir-responsabilità. Jiena naħseb illi kien id-dover illi l-Prim Ministru din joħodha fidejh, issa għaliex il-Prim Ministru tajjeb illi tant tajjatna, illi dal-Prim Ministru huwa korrott, illi għandna l-aktar gvern korrott fl-istorja. Ma nafx x'ma smajniex. Dan il-Prim Ministru issa għaliex wara kollox huwa hu għaliex eventwalment huwa hu li se jirrakkomanda. Ġifri dan huwa l-aġent primarju. L-aġent primarju ta' dan kollu ħalli żbriga hu. Qiegħed joqgħod attent illi jżomm mad-dettami tajjeb ta' dak illi jipprovdu l-liġijiet biex żgur ma jippreġudikax għaliex l-esperjenza li għandna fil-passat nafu x'kienet. U minn fuq nikkritikaw. Mela. Issa kritikajtux ħabba fek. Jiena kritikajtu minħabba l-fatt illi, ħanaġa nirrepeti, inti bniedem intelligenti u diġà fimtni, però għal benefiċċju ta' kulħadd, jekk għal lista jkun ma fimtniex narġa' nirrepeti. Jiena kritikajt il-fatt illi jekk inti tara l-istorja u tara dawk iż-żewġ każijiet illi inti semmejt fejn kien hemm il-maħfrit kienu ta' ċerta portata, il-press conferences li saru mill-Prim Ministri f'dal-każ kienu dejjem l-istess Prim Ministru u nsertajt naf sew x'ġara għax kont involut bħala avukat difensur fit-tnejn li huma. Il-press conference ingħatat fil-mument fil-każ tal-imħalfin, fil-mument li l-investigazzjoni kienet ingħalqet u kull ma kien jonqos kien li jiġu interrogati żewġ imħalfin. Ara id-dati. Tnejn ta' wissu. Mhux l-istess ħadd. Kienet lesta. Doktor, kienet l-istess ħadd. Kienu diġà, le, mhuwiex l-istess. Mhuwiex l-istess. Għax ħadd ma kien jaf xejn. Ħadd ma kien jaf xejn. Is-Sur Rizzo, le għandek żball. John Rizzo u l-Kummissar tal-Pulizija kienu jafu l-fatti kollha. Kienu arrestaw l-żewġ imħalfin, kienu diġà ittieħdet. Imma qed tassumi li l-Kummissarju ma jafx il-fatti kollha dal-każ. Le, mhux qed ngħidlek. Qed nirrispondi għalfejn Robert qiegħed jgħid u għalfejn fil-fema tiegħi. He stepped the gun illi kmieni wisq mar u jitkellem fuq proklama li aktar xjati. Dak li għadna. U li ġara f'dakinhar illi ġew kienu arrestati żewġ imħalfin, saret il-press conference, l-għada tresqu l-qorti. Dik hija d-differenza bejn milli tispekula. Permetti li M'għandix għalfejn nitlob proklama biex nitkellem. Permetti. Bl-argument tiegħek stess, għadek kif ikkonfermajt, jekk nieħdu minnu illi l-ebda proklama f'dal pajjiż ma ħadmet, iktar u iktar il-Prim Ministru kellu joqgħod attent u jistenna qabel ma jsemmi proklama li x'aktarx jista' jkun ma jagħtix. Għaliex? Għaliex l-għada sirna nafu, il-Prim Ministru stess għalinna, tajjeb, illi jista' jkun, li Jurgen Fenek ġie arrestat fuq informazzjoni illi ma natax minant il-middleman. Iġifieri, suppost, kemm il-Kummissarju tal-Pulizija u kemm il-Prim Ministru kellhom informazzjoni qabel ma arrestaw il-Jurgen Fenek li ma tajlhomx Melvin, ma tajlhomx il-middleman. Iġifieri, ex-admissis, u allura inti hemmhekk kemm qed tkompli issaħħa l-argument ta' Joe, il-Prim Ministru iktar kellu joqgħod attent jekk jgħidx illi ħajati jew jista' jagħti proklama. Dik il-proklama suppost kien diġà jaf li x'aktarx m'għandux bżonn jagħtiha. Mela għaliex il-Prim Ministru bad dak il-messaġġ. Dak il-messaġġ il-Prim Ministru lil min batu il-Prim Ministru lil min kien qed ikellem dak il-ħin. Nirrispondi ftit għal ħaniġbor. Dik wieġeb għadejn fuq il-maqra. Mela qed jisemma ħafna l-Prim Ministru. Dan huwa Prim Ministru li talabu li ssir inkjesta fuqu, mhux għall-kuntrarju tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delen, spera li għandkom fiduċja fih intom dik il-mistoqsija. Suġġett li diskutu llum huwa l-iżvilupp li għandna. Jisemma ħafna l-Prim Ministru. Dan huwa l-istess. Mhux hu qed jidher fuq il-miża
U hekk nippretendi li jagħmel, għandu obbligu li jagħmel hekk. Għandu obbligu li jagħmel hekk. U l-pajjiż, il-poplu qed japprezza lill-Prim Ministru kif qal Robert refaħħa fuq spalleħ. Il-ħasra f'dan il-pajjiż taf x'inhi Peppi li hawn ftit nies sfortunatament klikka illi mhux ġustizzja jridu ras il-Prim Ministru fuq platt. Kif rajna f'ċertu kummenti li ġew recorded waqt il-protesta, ta' Jason Azzopardi, per eżempju, fejn jgħidu li 6 snin nistenni dan il-moment. U dik tindika l-animu malizzjuż ta' ċertu nies illi mhux vera jridu l-ġustizzja. Għax kieku jridu l-ġustizzja kif ġiet mifhuma li ħassir proklama u ġie arrestat Jurgen Fenek, ma nibdewx nippuntaw subajna lejn il-politiċi li jkollna Issa, laqqas xejn ma jinkwetani. Jinkwetakom wis. Laqqas xejn ma jinkwetani l-inqas wieħed li Kemm jinkwetakom? Jiena li nixtieq ngħid illi kieku nistrieħu fuq dak illi jgħidilna Kerry L'Aquilino u Jason Azzopardi l-ewwel wieħed, kieku fil-kwistjoni tal-Igrant tajjarni lu rasu il-Prim Ministru u tfajnih il-ħabs. Meta mbagħad ġej għall-argument li qed jagħmlu fuq ir-riżenji il-ħbib tiegħi. Kieku tajjarni lu rasu il-Prim Ministru ma mbagħad ir-riżulta li jkunu dokumenti folot. Mela aħna l-leħu paċenzja ħala l-argument, mela aħna minn ħanemnu issa. Kieku nara kif qal Robert u nassoċja ruħi miegħu, kieku joħroġ minn xi inkjesta li kien hemm xi ħadd li vera kienet jieħu l-bribes, hemmhekk kien kun jien l-ewwel wieħed li mmur il-punt legali mal-punt politiku. Konvenjentement. Wara li jiġi arrestat Jurgen Fenek, xiftjaw il-goalpost mela sewwa l-ewwel ma qed jagħmel xejn. U nissuttaħ bit-tadam il-kummissarju. Issa x'tressa għax ġie arrestat mill-vintew ma' Jurgen Fenek. Le, nixxiftjawha politikament. Kellu opportunità Keith Kembri jwieġeb id-domanda l-Jason Azzopardi. Għalfejn beża minnu ħarab. Jekk verament kellu raġun u ma kienx imċappar. Għalfejn ħarab. Għalfejn ħarab. Kellu l-opportunità li fil-qorti Keith Kembri għal darba jwieġeb id-domandi u ħarab. Għalfejn, il-Prim Ministru jgħid ħafna kliem. Il-Prim Ministru jgħid ħafna kliem, però meta niġu għassijunno, il-rinfaċċjat b'maġistrat li jrid jagħmel xogħlu, infaċċjat b'avukat il-lest mid-domanda għalih jaħrab għaliex jaf illi ħajin qabad faktar mill-li sissa nafu, daqshekk nafu. Min jaf xat irid joħroġ. Kellem pubblikament fuq il-maħfra wara li ġiet leaked mit-Times of Malta. Ma kienx il-Prim Ministru l-ewwel li semma l-arresti. Jiena żbal ordit. U hija din bir-rispett kollu l-attitudni għaliex il-maġġoranza illi għandu l-moviment ta' Joseph Muscat komplet ikber. U nista' nifhem għaliex. Għalix l-argumenti ta' sħabi għawnekka, jek tmurlaw imorrulek lem, jek tmurem imorrulek innaħa l-oħra, mela. Għaddu kem semma maġistrat illi rrit jagħmel xogħlu, naqblu. L-istess maġistrat li qed jagħmlu kawża biex ma jibqax hemm. Imħallef li ta' digrit, ma ġobhomx. Għamlu rikors qudiem is-CAJ, qudiem il-Commissioner, qudiem il-Commission for Administration of Justice. Inkredibli. Il-Prim Ministru Mela qed naqblu. Jiena kellimni fuq il-politika u r-responsabilità politika. Jiena se nkellmek fuq il-Prim Ministru. Robert, inti kollok xi ħadd jaħdem fl-uffiċċju tiegħek taħseb li qed jagħmel il-ħażin, ma toqgħodx tistenna l-pulizija jiġu biex jarrestaw u jtara l-inkjesta x'tgħidlek, tgħidlu paċenzja. Inti qed taħdem hawnhekk miegħi u jiena inħoss li m'għandekx tkompli miegħi. Għadu ma kellimhomx. Ma hekk dak li għandek tagħmel u dak li jgħidlek il-bon sens. U dik hi responsabilità politika li qed titkellmu fuqha aħna. Il-bon sens jgħidlek li l-Prim Ministru dan huwa każ li seħħ. Tajjeb, kien hemm allegazzjoni serji ħafna, infetħet inkjesta fil-konfront tal-Prim Ministru u kulħadd rid jaqtalu rasu. Wara nsibu il-Prim Ministru ma kellu x'jaqsam xejn. Dokumenti folot. Missu riżenja. L-inkjesta minn dak li nafu ma nafx inti x'taf sabet il-dokument. Ministru llum kellu folot. Tkellem waħdek. Il-Prim Ministru llum qiegħed jitkellem. Kieku mhux qed jitkellem probabbilment jew possibilment jgħidulu li qed jaħbi. Il-Prim Ministru illum qiegħed jitkellem
Għaliex qed jitkellem hu, mistu jitkellem il-Kummissarju. Dawn xiridu. Okay. Jistgħu jgħidulna eżattament dawn xiridu. Ok, mela. Faqasira. Inkjesta li ma sabiċ provi. Mux li ma sabiċ provi, jew sabet provi l-Prim Ministru mandu ċasa. Robert, Ejja ma nkomplux li tkun bin-nies. Imma ma sabiċ. Għandu xjaq. Dak li jkun jerfa' ir-responsabilità. Imma kien tiġa ġaħlu. Għamlu poster bieħ ġolħab. Lest mal-mara. ħallu l-inkjesti. Il-Prim Ministru jippubblika ħankunu nafu xem. Ok, break, għanniġu, nkomplu diskutu. Tista tagħmel subscribe fuq iċ-channel ta' Xarabank biex tara ħafna aktar videos tajbin bħal dawk. Ma tistax ma tagħmel subscribe.